L-20 sena tal-ekirix, minn April fuq 1. 23 ġima, 18 l artist li issa nizzu għal erba. Dan kif il lejla setkunet t tittella l-ewel semifinali tal-programm esklusiv ta' għan Maltas Ultimate Tattoo Challenge, b-kompetizjoni bejn zewċ artisti bi stili differenti, Federica Pizzalis u Kert Kassar. L-sfida principali ta' -hom il-lejla li dawn ma jafux fuq min sej pinġu, u lan xi ridu jiridu jpinġu. kif il produzzjoni se t-zvela dan il-tarif ezzat qabel il-bidu ta' dan il-programm. l-lejla se jkompeti fil Kontra finali kontra rrebbieh li jirriżulta mittini semifinali tal-ġemaddiħla. Il-finali tiċan dar b-mot esklusi fuq dan l-istazzjon, na rissib t-leti inta marzu. Iżewċ semifinalisti tal-lejla taw il-reazzjoni tagħhom f-din l-sfida. For the semifinal, not knowing the design, not knowing the canvas makes me crazy because I have I need to have everything under control l-lum ġejna challenge ta' semifinal, ovvjament kienet triki għax il-kanvas ma kondiċ nafu fuq xampinġi u d-dizajn laqqas, ma kont nafx xan kien profdot minna ħata xom. ċellenġin għu. Di l-ew il-semifinali tal-Montas Ultimate Tattoo Challenge ti xandar il-lejla mid-disa u kwarta fil il-qoddim.